Il-poplu Malti u Għawċi ilu xhur jilmenta li mhux qed ilaħħaq mal-għoli tal-ħajja, hekk kif xahar wara l-ieħor bosta ħaddiema qed iżbuha diffiċli biex ilaħħqu mal-pis tal-prezzijiet. Bl-inflazzjoni tibqa' għolja ferm u bil-gvern jibqa' ċass quddiem din is-sitwazzjoni. Prezzijiet li huma għoljin l-aktar fejn jidħlu l-prodotti bażiċi fosthom l-ikel u l-mediċini. Bil-gvern qed jibqa' mhux biss jinjora din ir-realtà, iżda qed jipprova jpinġi stampa kompletament differenti, daqs li kieku qed jerfa' l-pis hu. Jien m'għandix il-qalb li nixħed fuqkom il-pejs ta' kontijiet miżjuda tad-dawl, tal-ilma u tal-enerġija. Waqt attività politika fil-Mellieħa, Robert Abela prova jippreżenta din ir-realtà parallela, il-bot mir-realtà tal-familji Maltin u Għawċin li għalihom kull xirja qed tkun ferm ola minn tax-xhur preċedenti. U xejn ma jindika li l-piżijiet se jkunu qed jikkalmaw, anzi qed ikomplu jiżdiedu. Fil-Mellieħa Abela wera b'mod ċar kemm mhux iħoss il-polz tan-nies, maqtuħ kompletament mir-realtà li kull Malti u Għawċi qed jgħix ta' kuljum, għalkemm wiegħed li se jżid l-istipendji. Intant qoddim il-kriżi tal-iskart li kull ma jmur qiegħda dejjem tigrava, Robert Abela ma semmiex kif se jkun qed isolvi din il-problema. Naspiraw għal komunitajiet li jkunu iktar notfa. Minkejja l-ħafna ftaħir u l-kliem partiġan, Robert Abela njora l-aktar temi li qed jolqtu l-pajjiżna, fosthom is-serq mill-benefiċċji soċjali u kif qed jintefqu l-miljuni mill-Kummissjoni Maltija tal-Films. Dan apparti li ma qal xejn dwar il-każ fil-konfront ta' Carmen Chantar li il-leminija ta' Chris Fern li qed tallega li l-frame up fuqhom ġie ffinanzjat minn dawk li jisejħed forzi ta' dlamijiet.